Hija din l-atmosfera li dominat matul mixja u diskussjoni politika li għamel il-Prim Ministru Lorenz Gonzi l-ħadd filgħodu. Flaqa politika fil-Gazin Nazzjonalista ta' Marsa Xlok, wieħed mill-lokalitajiet fid-distrett li minnu jitla d-deputat nazzjonalista Franco De Bono, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kompla jattakka lil dan id-deputat mingħajr ma għamel referenza għal ismu. Min qiegħataw biex jiservi lilu nnifsu għandu jwarrab mix-xena. Lorenz Gonzi akkuża lil Franco De Bono b'teddid u ddikjara li hu bħala Prim Ministru mhux se jkun tapit ta' ħadd. Il-Prim Ministru tal-ġurnata ma jistax jiġi meddet b'sitwazzjoni li jew jagħmel dak li qed jiddettalu jew inkella l-Prim Ministru jkollu jbaxxi rasu u jsir tapit ta' dak li ħadd ieħor jidhirlu li għandu jsir. Lorenz Gonzi qal li l-pjan tiegħu huwa li l-elezzjoni ssir fit-tmiem din il-leġislatura kien hawn li tavvota fiduċja lil Austin Gatt. Li fil-ġranet li għaddew waqt li kont qed nipprepara l-bidliet fil-kabinet. Jien tkellimt ukoll ma' Austin Gatt li qiegħed preżenti hawn u għatlu Austin, jekk int sa tiqba' bil-ħsieb li ma toħroġ li nixtieqek terġa' taħsibha, imma jekk sa tiqba' Imma jekk sa tiqpa' b'dal-ħsieb, trid tibda taħseb għax iktar tard is-sena trid tispiċċa minn Ministru tiddedika x-xogħol tiegħek għall-partit flimkien ma' Segretarju Ġenerali ħalli l-elezzjoni li ġejja jkunu nistgħu nirħuha. Indirizzaw ukoll il dawk preżenti il-Ministru Mario De Marco u l-Viċi Prim Ministru Tonio Borg. Il-team u l-players, il-coach jażilhom, mhux il-players li bżonn. U il-coach tagħna huwa l-Prim Ministru Lorenz Gonzi.